Ftit xhur qabel tibda l-ewwel sena akademika tagħha f'pajjiżna, l-American University of Malta għandha miftuħa s-sejħa għal studenti Maltin biex japplikaw għal boros ta' studju. Saħansitra hemm postijiet riservati għall-istudenti mit-tliet bliet. L-investiment miljonarju fil-qasam edukattiv tal-AUM inġib mill-Gvern fil-leġislatura li għaddiet u ħoloq bilanċ bejn il-ħtiġijiet tal-investituri u l-komunitajiet Maltin. Fil-fatt fuq xewqa tal-Gvern l-investiment qed isir fin-nofsinhar tal-pajjiż bil-baċir numru 1 f'Bormla jingħata ħajja ġdida u eventwalment mistenni jibda l-bini ta' campus ġdid fiż-żon Orta Witilajn. Bilan li din il-lokalità wkoll tgawdi minn dan l-investiment li meta tħabbar spiċċa f'nofs kontroversja minħabba l-oppożizzjoni kbira għalih mill-Partit Nazzjonalista u l-allejati tiegħu. Skont kif miftija meta l-Gvern innegozja dan l-investiment, l-Università għandha toffri wkoll kontribut tagħha lill-komunitajiet li se taħdem fih danhom. Għalhekk għal din is-sena l-AUM qed toffri 700,000 euro f'pakketti ta' boros ta' studju u dawn jingħataw skont diversi kriterji, partikolarment l-eċċellenza akademika, it-tmexxija soda u s-servizz lill-komunità. Hemm 10 boros ta' studju fuq 4 snin għal studenti Maltin li 3 minnhom huma riservati għal studenti tal-Kottonera. L-istudenti prospettivi għandhom sal-aħħar tax-xahar biex japplikaw. Fl-aħħar xhur l-amministrazzjoni tal-AUM kienet għaddejja bix-xogħol fuq diversi aspetti. Mingħajr waqfien kien għaddej xogħol fuq il-kampus ta' Bormla fejn illum huwa wieħed avvanzat ferm, anki għaliex fi ftit xhur se jibda jilqa' lill-istudenti. Kienet għaddejja ħidma wkoll fuq ir-reklutaġġ ta' professjonisti bis-sejħa li saret mill-Università ġibdet l-interess ta' akademiċi Maltin u barranin il-kol bi kwalifiċi għolja u kien hemm miftuħa s-sejħa l-istudenti bl-amministrazzjoni tal-AUM tieħu sehem f'diversi eri maħsuba għal dan il-għan madwar id-dinja. Dan mhux l-uniku proġett edukattiv kbir li qed isir b'investiment miljonarju u l-inġib Malta mill-Gvern tal-aħħar leġislatura. F'Għawdex biex jiġmielu l-bini tal-Iskola Medika ta' Barts li wkoll mistennija tibda tilqa' l-istudenti fi ftit xhur.